Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili. Mejju li ġej, iċ-ċittadini tal-pajjiżi kollha li huma membri fl-Unjoni Ewropea huma mitluba sabiex jeleġġu rappreżentanti tagħhom fil-Parlament Ewropew. Meta saru l-aħħar elezzjonijiet fl-2009, kien hemm madwar 375 miljun persuna illi kellhom id-dritt li jivvutaw sabiex itellgħu 766 membru fil-Parlament Ewropew. Mhux kull pajjiż juri l-istess ħeġġa għal dawn elezzjonijiet. Il-votazzjoni madwar l-Unjoni Ewropea fl-2009 meta l-aħħar li saru l-elezzjonijiet, laħqet għal madwar 43% tal-elettorat kollu, li varjat minn 90% fil-Belġju sa 20% fil-Slovakkja. Fost l-istituzzjonijiet kollha tal-Unjoni Ewropea, huwa il-Parlament Ewropew biss illi l-membri tiegħu bħala istituzzjoni huma magħżulin miċ-ċittadini. F'Malta wkoll qegħdin naraw tħejjiet għal dawn elezzjonijiet u qabel wieħed jiddeċiedi kif ser tivvota, tajjeb illi jirrifletti ftit dwar ir-rwol u d-dmirijiet tal-Europarlamentari sabiex Malta verament ikolla rappreżentanti li kapaċi jitkellmu għall-interessi tagħha. Insemmilkom u nilqakom għall-programm tagħna tal-lum fil-fatt biex niddiskutu dan is-suġġett stident lis-Sur Joe Farrugia, il-Direttur Ġenerali tal-MEA, kif ukoll lill-Dr. John Vassallo, illi huwa l-eks ambaxxatur ta' Malta ġewwa Brussell qabel ma' Malta fil-fatt inaqdet mal-Unjoni Ewropea, però huwa persuna illi jaħdem ħafna kontinwament u għandu karriera twila, relazzjonijiet tiegħu mal-Parlament Ewropew, huwa wkoll rappreżentant tal-industrija internazzjonali. Nsellimlek. Dr. Vassallo, nsellim lek ġew kif intom, right? All right. Dak l-aqwa. Illum fil-fatt dina qiegħda fuq fhom kulħadd għaliex issa qegħdin f'dawn il-jiem u aħna f'Malta meta jkun qed jiġri avvenimenti bħal dawn, speċi nkunu tajjeb illi ninformaw ruħna u naraw x'qed jiġri eżatt. Fil-fatt għal bniedem fit-triq l-ewwel mistoqsija se nagħmilha lilek, Dr. Vassallo, x'relevanza għandu l-Parlament Ewropew? Kemm hu sinifikanti? Grazzi ħafna Kleta l-istedina llum. Jiena naħseb illi billi l-Europa, l-Unjoni Ewropea tilleġisla għal pajjiżi Ewropew membri tal-Unjoni għal 80% tal-leġiżlazzjoni li teffettwa l-ħajja ta' kuljum. Il-Parlament li għandu dritt fil-voti kollha tal-leġiżlazzjoni Ewropea wara t-Trattat ta' Lisbona, importanti ħafna lina għaliex hu qed jagħmel il-liġijiet tagħna. Hekk kien nagħtik eżempju x'qed jagħmel il-Parlament dal-għodu issa waqt li qed nitkellmu. Qed jieħdu l-votijiet fil-Parlament Ewropew, se nagħtik 4-5 eżempji ta' affarijiet li joqtuna kuljum. Waħda minnha hija conditions of entry u xogħol ta' nies ġejjin minn pajjiżi mhux membri tal-Unjoni Ewropea ġo l-Unjoni Ewropea. Oħra qiegħda fuq it-tunnaġġ. L-importazzjoni tat-tuna li għalina hija industrija kbira Maltija. Oħra hija kif twaqqaf l-esportazzjoni minn pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea ġo l-Unjoni Ewropea biex jaqblu ma' standards tal-Unjoni Ewropea tal-kwalità u tas-sikurezza. Mbagħad għandek electrical equipment biex tintuża għall-isptarijiet. Qed jiġifieri u l-passiġġieri hekk hemm delays fl-ajruplani kif tista' tagħti kompens il-passiġġieri. Dawn affarijiet li illum issa dal-ħin fl-10 11 qed jieħdu voti fuqhom il-Parlament tal-Ewropa. Okej, min-naħa tiegħek, Sur Farrugia. Meta inti qed tħares lejn anke l-elezzjonijiet per se issa li se jkunu f'Malta daqt. Kif tħares lejhom dawn l-elezzjonijiet? Kif għandna kemm smajna il-Parlament Ewropew forsi għal bniedem ta' triq jgħid kemm ma daw eżattament x'jagħmlu. Għax dejjem naraw dik l-istampa ta' ħafna siġġijiet u ħafna nies, però forsi ma nifhmux biżejjed l-impatt illi d-deċiżjonijiet tal-Parlament Ewropew jista' jkollhom fuqna kemm bħala negozji. U fil-fatt anki l-eżempji li għadu kemm semma tajjeb ġon, ħafna minnu joqtu l-negozju, semma il-drittijiet tal-passiġġieri. Jekk aħna għandna hawnhekk industrija kruċjali li huwa t-turizmu, allura id-drittijiet tal-passiġġieri żgur li jolqot ħajaffettwa s-settur turistiku tagħna, jekk għandek it-tunnaġġ, l-importazzjoni, l-esportazzjoni, dawn huma kollha ħwejjeġ illi jiġu deċiżi fil-Parlament Ewropew.
jolqtu lilna Malta liġijiet li għaddu minn hemmhekk u direttivi irdu jiġu transposed fil-liġijiet tagħna, per eżempju, jekk nieħdu l-liġijiet tax-xogħol. Aħna nisimgħu ħafna anke waqt din is-sensiela tkellimna ħafna fuq id-drittijiet tal-ħaddiema, ġtejt il-liġi tax-xogħol. Il-liġijiet tax-xogħol tagħna ħafna minnhom huma maħudin direttament minn direttivi tal-Unjoni Ewropea li jkunu riżultat ta' diskussjonijiet ta' issues li jkunu tqajmu fil-Parlament Ewropew. U li ma nistgħux noħduhom speċi biċċajt daw l-elezzjonijiet għaliex min ħajjirrappreżentana hemmhekk Malta bħala pajjiż żgħir għandna sitt siġġijiet. Fil-Parlament Ewropew hemm 766 siġġu, vuol dir m'għandniex vuċi kbira aħna bħala pajjiż żgħir, però importanti li min jirrappreżentana ikun verament intis fl-issues tal-Unjoni Ewropea u m'għandux ġob faċli. Għaliex ħafna drabi irid tkun attiv f'ħafna workshops u gruppi differenti hemmhekk. X'għandu ifittex il-ċittadin Malti li sa jivvota diġà beda jaċċenna għaliha s-Sur Farrugia fil-kandidat ovvjament. Jiena żid bid-dak li qal Joe ħaġa importanti wkoll għal aħna l-Maltin. Illi il-rappreżentant tagħna jirrappreżenta 67,000 votant. Rappreżentant ta' Ġermanja li għandhom ħafna iktar membri fil-Parlament jirrappreżenta 889,000 ċittadin tedeski. Doppju tal-popolazzjoni tagħna. Kull membru tedeski jirrappreżenta doppju tal-popolazzjoni Maltija, kull membru Ingliż jew Italjan jirrappreżenta kważi doppju tal-popolazzjoni Maltija. Ma jistax ikellimhom in-nies kollha, ma jistax jintaqa' magħhom, mentri il-rappreżentanti tagħna għandhom kontatt dirett magħna għax jafuna, għax jafu l-industriji tagħna. Allura għandna ċans kbir ħafna li jkollna membri pjuttost iktar viċin lejn il-poplu. U il-Parlament għall-Ewropa huwa il-parti l-iktar demokratika ta' sistema li qed eżisti fl-Unjoni Ewropea. Li ġabet inna dan iż-żvilupp kbir, l-investimenti barranin, jiena rappreżentajt ħafna ditti Amerikani li jinvestu fl-Ewropa għaliex kreaw is-suq komuni, is-suq intern tal-Ewropa, single internal market. Li għalina bl-allargamenti successivi tal-Unjoni Ewropea sar l-ikbar suq tad-dinja. Tajjeb, jiġifieri inti fil-fatt diġà qed taċċenna għal x'inhu importanti għal Malta. Jiġifieri dan huwa wieħed mis-setturi li kważi tista' tgħidu għamin semma t-turizmu ġew, però dan huwa wieħed mis-setturi li qegħdin ngħidu li l-ekonomija ta' Malta qed tinbena fuq. Eżatt. Okej. Jekk inħarsu lejn l-issues illi forsi kienu l-aktar li tqajmu ġewwa l-Parlament Ewropew, l-aktar li affettwaw għal Malta, li mkienu daw fl-aħħar ftit snin? Jina, skont jien imur lura daqsxej għall-iktar waħda importanti li għiex taqfija jien nifsi kienet l-avvi konform. L-avvi konform huwa meta pajjiż jipprova jidħol fl-Unjoni Ewropea, irid jolqod maġġoranza assoluta tal-membri kollha tal-Parlament, mhux dawk preżenti dik il-ġurnata biss, u dan jgħod biex pajjiż jidħol bħala membru fl-Unjoni Ewropea. U dina l-xevejnija aħna dik daw is-snin, imma hemm ħafna pajjiżi warajna. L-Unjoni Ewropea baqgħet tikber. U jiena naħseb li ġiet dawn li joqtuna kull meta tiġi vot għall-allargament tas-suq komuni tas-suq intern għax għalina nemna panaj dak li ġiet ħaġa essenzjali tal-Unjoni Ewropea. Mbagħad hemm suġġetti oħra bħad-data privacy li hija importanti ħafna fej hemm industrija kbira li qed tikber fuq l-internet u naħseb jiena li hemmhekk se jkollna aħna nieħdu parti anki f'din l-industrija fis-snin ġejjin. U hemm suġġetti oħrajn fuq id-drittijiet ċivili. Id-drittijiet ċivili l-Unjoni Ewropea, il-Parlament huwa l-iktar organu li jaqbeż għad-drittijiet ta' ċittadini Ewropew. Tajjeb, jekk inħarsu allura lejn l-employers, x'relazzjoni għandhom u kif jiġu affettwati mill-membri tal-Euro tal-Parlament? Nibda biex ngħid li anki qabel id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, il-pożizzjoni tal-MEA kienet l-importanti mhux id-dħul. L-importanti x'ħan nagħmlu b'dan il-membership. Irid ikun membership attiv. Allura meta għandek organu bħall-Parlament Ewropew illi kif qed nisimgħu jolqot tant aspetti differenti tan-negozju Malta, tan-negozju f'Malta, importanti illi ikun hemm kuntatt bejn l-organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw in-negozju u il-membri parlamentari Ewropew.
U kif għal tajjeb John, il-fatt li aħna pajjiż żgħir dan u sa ċertu punt aktar possibbli minn ta' ħafna pajjiżi kbar minna. Vuol diri iċ-ċokon tagħna għandu l-iżvantaġġi, però għandu l-vantaġġi tiegħu wkoll. U qed mill-vantaġġi huwa appuntu da. Illi jekk aħna rridu nkellmu membru parlamentari, dan għandu jkun aċċessibbli biex jisma' daqsxejn eżattament x'qegħdin jgħidu min iħaddem, x'qiegħda tgħid il-Kamra tal-Kummerċ u x'qiegħda tgħid il-GRTU. Allura dan il-kuntatt huwa essenzjali għaliex ħajaffettwa il-vuċi tagħna hemmhekk u ħajaffettwa wkoll l-outcome ta' dawn id-diskussjonijiet. Insemmi wkoll li barra s-suq intern l-importanza ta' l-Unjoni Ewropea wkoll il-Free Trade Agreements li għandha ma' ħafna pajjiżi li huma barra mill-Unjoni. Allora l-opportunitajiet għan-negozju illi għandha Malta mhux biss intiżi lejn il-pajjiżi fiħdan l-Unjoni Ewropea, immanki ta' dawk il-free trade agreements, wol meta qegħdin free trade, qed ngħidu pajjiżi illi m'għandikx għalfej allura jkollok barriers to entry ngħidulhom bħal tariffi, bħal kwotas, allura il-kummerċ jista' jivvjaġġa mingħajr ostakli. Allura aħna nistgħu nesportaw lejn pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea, li huma barra mill-Unjoni Ewropea, però fejjem kummerċ ħieles. U da kollu, dal-qafas kollu, huwa essenzjali għan-negozju f'Malta. Ħanifqu għal-pawsa qasira li xtajjeb illi nieħdu intervent ukoll minn tliet kandidati fejn aħna staqsejnihom x'inhu huma t-tliet issues prioritajiet tagħhom illi jaħdmu fuqhom jekk jiġu eletti. Ħa naraw x'għalhonna. L-iktar tliet affarijiet li jinteressawni u jekk jiena rnexxieli nitla' membru parlamentari Ewropew naħdem fuqhom huma x-xogħol, kemm jekk minnaħa ta' min iħaddem u anki minn min jaħdem, għaliex għandna realtajiet għal pajjiż żgħir li jridu jiġu tackled għal propju pajjiż li huwa x'kejken bħalissa fl-Ewropa hemm ħafna affarijiet li huma one size fits all u naħseb illi dak ma huwiex applikabbli neċessarjament għal Malta. Jinteressawni ħafna wkoll li xhu stad drittijiet ċivili, hemm drittijiet ċivili fejn jidħlu nies LGBT, hemm drittijiet ċivili fejn jidħlu nies ukoll li huma pereżempju domestic violence li naħseb li mhumiex qegħdin jingħataw daqshekk importanza fuq skala Ewropea u Malta nbagħtu ħafna minnhom u m'aħniex nagħtu daqshekk kasa din li xhu. U mbagħad hemm affarijiet oħra rigward human trafficking pereżempju li fl-Ewropa huwa rampanti aħna forsi ma tantx inħossu għamma tolqot anki lilna wkoll. U mbagħad hemm issues ta' l-immigrazzjoni irregolari li naħseb li hija issue li lil Malta qiegħda taffettwa ħafna. L-Ewropa mhijiex qiegħda tgħin biżejjed, mhix qed tkun solidari biżejjed u naħseb li aħna rridu bħala pajjiż żgħir nagħmlu l-pressures tagħna biex f'kuntest Ewropew nkunu nistgħu nsolvu parti forsi minn din il-problema. Huma jiena jinteressawni tliet affarijiet in partikolari li jidlu l-bot mid-dinja tax-xogħol però fir-realtà jiffetwa ħafna. L-ewwel waħda hija l-immigrazzjoni irregolari. Aħna bħala Greens, aħna l-uniku partit li qegħdin nikkampanjaw fuq livell Ewropew biex nirriformaw għal kollox id-Dublin Convention li tippermetti li jekk inbidluha li min jinżel f'Malta jkun jista' mbagħad jirriloka f'pajjiżi oħra Ewropej. Dana importanti li jkollna l-immigrazzjoni regolata għax b'hekk dana se jiffettwa d-dinja tax-xogħol. It-tieni punt huwa l-implementazzjoni ta' direttivi Ewropej, bħal pereżempju is-Seveso Directive, bħalissa għandna kwistjoni kbira tat-tank tal-gass fejn se jitqiegħed ġol porta ma sax lok, u aħna rridu li s-Seveso Directive li tħares is-sigurtà tan-nies li m'għandikx tagħmel affarijiet import ta' periklu viċin fejn jgħixu n-nies li dina tiġi segwita. Bħalissa dan mhux qed iseħħ. Ħaġa oħra, pereżempju, hija l-Birds Directive li hija kwistjoni pereżempju tal-kaċċa fir-rebbija. It-tielet punt huwa l-kwistjoni li tipprova tippopolarizza man-nies il-Petitions Committee li għandu l-Parlament Ewropew. Mal-Maltin ftit jafu li bħala ċittadin permezz ta' email tista' tagħmel inti petition diretta lill-Parlament Ewropew dwar nuqqas li għandek f'pajjiżek u li għandu rabta mal-Ewropa li tiġi investigata mill-membri parlamentari. Naħseb li din hija għodda li n-nies iridu jużaw aktar u aktar għaliex huwa ta' beneficju għall-individwi u għall-pajjiż.
Iva, ek niġi għalet, ovvjament, u ek niġi għalet għax il-nies jituk il-fiduċja, il-nies jituk il-ċans. Irrid ngħidu bl-umiltà kollha li kulħadd jaf li n-nies iridu jtellgħuk biex tokkupa dil-kariga. Imma hekk ikolli dal-privileġġ, għandi tliet setturi li huma l-qalbi. Għall-qalbi mhux għax joġbuni biss, għall-qalbi għax matul dawn is-snin ħeddimt f'dawn is-settur. Huwa x-xogħol u hemmhekk hemm xogħol aħjar għal min iħaddem u għal min jaħdem. B'enfasi wkoll fuq iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ huma l-magni ta' idejat u entużjażmu friski u ġodda. Mbagħad hemm l-edukazzjoni, edukazzjoni li tippreparak għall-futur, mhux edukazzjoni li tajba l-ġranet tal-lum biss. U hemm l-ambjent. Meta nitkellem fuq ambjent sostenibbli, ambjent fejn in-nies jagħtu każ il-ħajja ta' kuljum, l-arja, il-baħar. Ma nistgħu noħodu xejn for granted, eżempju żgħir. Baħar nadif, tgawdi ħint, ma jgawduh it-turisti. Jikber it-turiżmu u jgawdi kulħadd. U ambjent sostenibbli fejn aħna nagħmlu tkabbir ekonomiku imma mhux għas kaptu tal-ambjent. Tajjeb li f'dan il-punt naħseb nisimgħu ftit lilek, Dr. Farsallo, speċjalment tgħid li ftit kif jaħdem il-Parlament Ewropew. Okej, mela għandna l-issues, ġew diskussi, resquhom il-membri parlamentari tagħna u diversi membri parlamentari oħrajn, u mbagħad x'jiġri? Jiena kif qal ġew qabel li aħna rridu nkellmu mal-membri tagħna biex huma jirrappreżentawna, imma biex tinfluenza l-Parlament tal-Ewropa biex tieħu deċiżjoni favorevoli għalik jew għall-industrija tiegħek jew għall-pajjiżek, trid taħdem fuq il-membri l-oħrajn kważi kollha. Ġifieri hekk hemm 766, jiena fil-business tagħna dejjem kellna raġel jew mara speċifikament fuq il-Parlament biss impjegat biex jaħdem biex isir jaf kemm jista' jkun membri u jitkellem magħhom kollha one by one. Ġifieri xi 400-500 minnhom trid tintaqa' magħhom hekk trid tinfluenza. U mbagħad il-Parlament għandu 21 kumitat. U għandu ħafna delegazzjonijiet għall-kummerċ esteru kif qal ġew ukoll fid-dan famużi trattati li qed jisiru bħalissa bejn l-Amerika u l-Ewropa li hu suġġett l-iktar essenzjali naħseb jien li se jbiddel l-Ewropa se jiddoppja s-suq intern. Hekk kien nexxina nagħmlu da s-suq transatlantiku intern li l-industrija trid ħafna u l-impjegati wkoll għax se jżidu l-impjiegi. Imma il-membri tagħna għandhom jitlub dawk il-kumitati fejn iċ-ċittadin għandu l-iktar interess. Hekk huwa fuq id-drittijiet ċivili, jew hekk huwa fuq l-agrikoltura, jew hekk huwa fuq il-kommerċ estern, iridu jagħżlu fejn jisimgħu mill-poplu, il-raġel fit-triq, x'inhu l-issues l-iktar li jinteressom. Għalhekk importanti li l-industrija stess, jew l-NGOs Maltin stess, jimorru Brussels. U jitkellmu mal-membri l-oħrajn, mhux biss il-membri tagħna. Tinsiex li hekk inti influenza il-membri tedeski u l-membri tal-ikbar grupp ġol parlament ma jimputax li mu, imma tmur għand il-grupp il-kbar. U tinfluenzhom fil-suġġett Malti li jinteressana ħafna, naħseb jiena il-ċans ta' vot favorevoli jew rapport favorevoli jiġi votat fil-Parlament, għax il-Parlament tal-Ewropa għandu jivvota fuq kolliġi. Ma jistax jibda liġi ġodda, ma jistax jipproponi affarijiet ġodda, għax dawn il-proposti jistgħu jiġu mill-Kummissjoni. Jiġifieri inti qed tgħid li apparti l-kandidati infushom għandna bżonn organizzazzjonijiet u persuni esterni li jagħmlu l-kuntatti huma. X'taħseb? Ir-rwol tal-imsieħba soċjali hawnhekk huwa kruċjali. Illi r-rwol tal-imsieħba soċjali hu li jkollhom li jkunu attivi kemm jista' jkun fuq livell Ewropew ukoll. Per eżempju, aħna bħala employers, aħna membri ta' assoċjazzjonijiet tal-employers fl-Ewropa, il-unions ukoll, l-ITUC. U permezz ta' din il-parteċipazzjoni u permezz tal-lobbying power illi għandu jkollna kemm bħala organizzazzjonijiet u anki bħala membri parlamentari u għaw la' żlajja importanti illi irrid ikollna nies. L-ewwel nies illi bħala poplu nivvotaw b'mod matur li mhux kwestjoni ta' politika partigiana, imma kwestjoni ta' min huma l-aħjar nies illi ħajtkellmu f'isimna fuq livell Ewropew. Allura tajjeb li jkun hemm kandidati illi verament jafu l-intriċċi, jafu kif taħdem l-Unjoni Ewropea u kapaċi ikunu l-ambaxxaturi tagħna fil-Parlament.
kif qal tajjeb John, mhux biss bħala Maltin, bħala kandidati Maltin, imma daw x'power ħajkollhom biex jippersuadu lil ħaddieħor illi fid-deċiżjonijiet li jittieħdu f'sens kollettiv bħala Parlament ħajkunu deċiżjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar ikunu favur pajjiżna. Issa jekk jiena nemmen illi daw il-kwaliti li għadek kif semmejt jeżistu fit-tali persuna. Però dik it-tali persuna mhux qed tressaq l-issues li jien nemmen fihom personalment. X'nagħmel jiena nagħżel il xi ħadd qed nistaqsi għaliex naħseb hija tajjeb illi nkunu nafu anke bliema responsabilità għandna nivvutaw. Għandna nivvutaw bir-responsabilità personali tagħna l-issues li jaffettwaw lilna direttament jew inkella dawk ta' pajjiżna. Domanda interessanti ħafna. Jiena dejjem kont u għadni u nibqa' perswas li l-kreazzjoni tal-Unjoni Ewropea hija ħaġa tajba ħafna għalina bħala ċittadini, għall-Ewropa u anki għad-dinja. Għaliex għandna standards għoljin ħafna ta' kwalità ta' ħajja, għandna standards għoljin ħafna ta' fuq il-post ta' xogħol, għandna il-moralità, għandna id-drittijiet umani. Allura jien naħseb li hekk inkunu maqgħudin fl-Ewropa importanti ħafna għalina wkoll. Allura jiena hekk nagħżel jien, jien kont nagħżel il-kandidat li jissiet jitkellem favur l-Ewropa milli favur Malta. Għaliex hekk l-Ewropa tavvanza Malta. Hekk l-Ewropa tikber is-suq għal Malta. Jekk jkun hemm iktar moviment ta' nies, iktar aħjar għal Malta, għaliex ikollna iktar turisti, iktar nies li jiġu ħarsu lejna, iktar nkunu magħrufin. Irrid kandidat li anki jaf jaħdem ma' oħrajn, jaf jifhem il-bżonnijiet ta' pajjiżi oħrajn, miftuħ għal id-dejja ġodda. Allura jiena naħseb li ġiet kandidat li inti taħseb li jista' jiġi mismum mill-pajjiżi l-oħrajn. Huwa probabbilment l-aħjar kandidat, mbagħad l-argumenti tiegħek għall-interess tiegħek personali trid tagħmilhom miegħu jew magħha, jew tmur int stess Brussels u tkellem l-oħrajn kif spjegajt qabel. Jiena naħseb illi fatt li regolarment programmi bħal dan tal-lum, pereżempju, anki fil-ġurnali ta' kuljum dejjem ikun hemm referenza għall-Parlament Ewropew, speċjalment meta jieħu xi suġġett li jolqotna direttament. Imma naħseb dina biex in-nies ikunu iktar interessati x'qed jiġri kuljum jew qed jiġri regolarment, dan hu x-xogħol tal-membru parlamentarju li nereġġu issa fix-xahar iddieħel. Meta nqiegħdu l-vot tagħna u nagħżlu l-persuna għal min votajna, nisperaw li ngħidulu dal-vot ejja kellimna, ejja żomna informati biex ikollna direttament kontatt ma' x'qed jiġri ġol Parlament tal-Ewropa. Nifqu għal-pawsa qasira u mmorru għall-intervent ta' Dr. Charlotte Camilleri fil-programm ta' kull ġimgħa. Il-Parlament Ewropew huwa wieħed mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Għandu diversi funzjonijiet fosthom li janalizza u jemenda u jimplementa flimkien mal-Kunsill il-proposti li jkunu ġew magħmula mill-Kummissjoni rigward leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Apparti minn hekk, il-Parlament Ewropew jissorvelja l-istituzzjonijiet kollha b'mod partikolari il-Kummissjoni biex jara li din tkun qed tiffunzjona b'mod demokratiku. Grazzi lilkom telespettaturi li segwu tal-programm, grazzi lil mistiedna li dejjem ikolli differenti f'kull programm li aħna nagħmlu minn ġimgħa għall-oħra. Nixtieq li anke nistieda lilkom telespettaturi biex tgħaddu l-kummenti jew il-messaġġi tagħkom fuq il-Facebook page tagħna tal-Mejja. Sakemm niltaqgħu l-ġimgħa dieħla, insellmilkom. Mejja tagħti servizz ta' assistenza lill-employers waqt proċess ta' medjazzjoni, arbitraġġ jew waqt każi li jkunu qegħdin jinstema' quddiem it-Tribunal Industrijali. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq dan in-numru jew sibuna fuq Facebook. Dan il-programm jirringrazzja lil Hotel Fenicia, Studio 9, List Roma għall-ħwejjeġ tiegħi u ta' Dr. Charlotte Camilleri. Make-up by Shasha, grazzi għal Chemimart bi prodotti Lancome. Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili.